Kienet lejla li ma kellix namel xi ħbib tistidnuni għall-ikla dik kienet l-ewwel lejla li ntqajt ma' tfajla tal-ostja u nfixkla bdejna nixorbu drink ngħidlita u x-xort beda jirkibna spiċċina qisna għadna kemm niżżewġu għax fuq is-sodata ħareġ kemm iqlibna l-għada filgħodu mal-isbaħt jien intbaħt il-irbaħt aspruħi f'sodda ma' mara sabiħa u kienet bla għal sitta taħt kafa traża fuq sidri bidi waħda miegħi bdejt nannaqa issa tsib fajla tal-ostja kelli bżonn ma nerġax naxxaqa imma baqa li din għanda it-tfal u dik mux problema għax bħala għandi tlieta meta nkun magħha nħoss li tifillena meta nkun magħha jiena ninduna li titlaq meħdejja ma jkolli xabtit għax inti ħin garantit pjaċir minna l-irbit u nimlija jisni taħt il-vit jien ma niġrix ma' nisa nażel waħda sabiħa u kulħadd jaf li minnix blaf li meta nażel waħda nħobba fiżikament bla ma nieqaf jekk ma tifhimx minħabba fiżikali inti għalija m'intix normali nilqak fi xejn iktar kontroversjali u jekk ma jogħġbokx irriversjali Kem ħadd pjaċir imbabas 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 Konsadni kem l-estej minn ġurnata mimlija ħidma Abad miexi lejn id-dar bil-headphones widnejja ħan nisma Diska ta' kull tip u ħsejjes ta' kull gosti Smajt karozza t-papa u sejħu li biex waslu nissa posti Irkib ma' ħabibti u mal-ewwel badna parlata Għalti jekk il-lejla fri ejja sandi namlu fenkata Jiena x'matanx nixrob xajt fl-iskun imbit roze Offrit li xinna qabel ikla u jiena mettilix le Wara li kilna mill-imbit ħrisna ħaresna fajni xulxin u tbewisna Issa għaw laqda tipprova xi tmisna u issa inżejna l-kuċċezza tniggisna Sħana dur ma nadina ħossuna vampa Arqana xaba għomna tajna il-lampa Kien hemm ritrat biex kwistu kien fuq stampa bejn nies kien aqla u ħassejt li mhux ħankampa Is-sodda tiċċaqla l-ispiċċat iżaqżaq it-trabok fuq jaf kif għandu jitbaqbaq F'daqqa waħda kelli li qaspiċċa ddejt inlaqlaq X'ħin waslet ommu mill-karozza bdiet itpaqpaq Kemm ħadd pjaċir imbabas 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 Kemm ħadd pjaċir imbabas